Bl-għajnuna tal-Aġenzija Servizzi Ewropej f'Malta fl-aħħar sentej aktar minn 20 miljun euro fondi Ewropej ġew investiti fil-ħaddiema biex ikunu jistgħu jaħdmu b'mod aktar effiċjenti u jtejbu l-ħiliet tagħhom. Sem hi aġenzija tal-Gvern bilan li tippromovi l-opportunitajiet li jeżistu waqt li wkoll tassisti u tgħin fl-implementazzjoni ta' proġetti biex il-fondi Ewropej jitqasmu b'mod li minnu ikunu jistgħu jibbenefikaw ħafna nies. Jirriżulta lil One News li 68 intrapriża wettqu proġetti b'valur ta' iżjed minn 4.5 miljun euro għad kabbir tan-negozju u l-ħiliet tal-ħaddiema. Fl-istess ħin 83 għaqda volontarja skejjel u entitajiet governattivi ħadu ma' 2 miljun euro oħra fi proġetti ta' skambju tkabbir tal-arfien u tal-ħiliet tal-ħaddiema tagħhom. Madwar 70 bidwi wkoll applikaw u gwadanjaw flimkien minn 5 miljun euro biex jimmodernizzaw l-odda tagħhom u jħaffu xogħolhom. Tkellimna mal-kap eżekuttiv ta' Sem Rodrik Zerafa li fl-isfond anka ta' jum il-ħaddiem tenna l-għajnuna għal-ħaddiema lokali kienet waħda b'saħħitha. Bħala Servizzi Ewropej f'Malta nemmnu l-ħaddiema huma parti integrali mill-ekonomija tal-pajjiż. U matul dawn l-aħħar sentej permezz ta' fondi Ewropej ukoll investejna fil-ħaddiema. Madwar 225 persuna jew inkella organizzazzjoni ibbenefikaw mis-servizzi tagħna, dan ifisser ħadu madwar 20 miljun euro li permezz tagħhom investejna kemm fl-effiċenza, is-sostenibilità, però anke fit-taħriġ ta' dawn il-ħaddiema nfushom. U żied jispjega li l-ħaddiema għandu ikollhom l-odda kollha neċessarja biex jimxu l-qudiem. Irridu naraw li l-ħaddiema tagħna ikollhom l-odda kollha neċessarja biex huma wkoll jimxu l-qudiem u fuq kollox jagħtu dak l-impetu importanti l-ekonomija ta' pajjiżna.